Naħseb ma nafx inni għax bħalissa. Le, ma naħseb le. Yes, I believe so. I believe God did put us here for a reason. Ma nemminx li Alla għandu pjan għalija, ektar naħseb ħalli l-libertà li nagħmlu jien il-pjan. Jiġifieri le, ma naħsibx. Ovvjament li ngħix ħajja tajba u li ma nagħmilx ħsara lil ħaddieħor. Naħseb iwa naħseb kulħadd għandu skop fil-ħajja tiegħu li jgħix ħajja tajba f'ħajja Alla marru l-ġenna. It-tweġiba iva, Alla jixtieq ħaġa minn ħajjitna. Alla ma jixtieqx li jkollna xi setta regoli biex ngħixu bihom biss, imma Alla jixtieq li aħna ngħixu f'ħajja libera u sħiħa li nkunu kapaċi nagħtu glorja lilu billi ngħixu ħajja qaddisa, ħajja ta' mħabba, libertà u fl-aħħar mill-aħħar maquda mal-ħolqien kollu. F'April li għadda l-Papa Franġisku ippubblika eżultazzjoni apostolika bl-isem Gaudate et Exultate. Bażikament dan huwa dokument li fih il-Papa jipproponi modi prattiċi ta' kif wieħed jista' jgħix ħajja tajba u taqdużija fi żminijiet tal-lum. Bħalissa isiru bosta attivitajiet taż-żgħażagħ f'Malta, fosthom ftit ilu sar think tank is-seminarju fejn ġie diskuss min hu żagħżugħ. Ukoll qed isiru laqgħat mill-Arċisqof ma' diversi gruppi ta' żgħażagħ. Ukoll fl-aħħar ta' dax-xahar qed isir dak li hu l-aġġornament tal-kleru, bażikament hija laqgħa fejn il-membri tal-kleru ħajkunu qed jiddiskutu l-vuċi taż-żagħżugħ fil-Knisja. Il-Knisja għadha trid tisma' l-vuċi tiegħek u inti tista' tagħmel dan billi tibgħat email fuq youths@maltadiocese.org.